Matul il-jum tal-erba l-Partit Nazzjonalista organizza dik li sejħet mini maratona ġbir ta' fondi pala parti mill-attivitajiet li l-Partit Nazzjonalista qed jorganizza biex ifakkar il-55 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza. Matul l-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar it-tifsira tal-indipendenza llum anke fid-dawl ta' dħul ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Il-pass li mixinu, id-direzzjoni li qbadna fejn sejrin. Qed insarfuha biżejjed din l-indipendenza dak li ksibna bħala nazzjon. Qed jasal għand in-nies illum, it-tfal tagħna llum. Forsi jieħdu for granted illi aħna pajjiż indipendenti huwa sew. Imma trid tiftakar minn fejn ġejna, trid tara fejn qegħdin illum, urdu naraw it-triq li qbadna. Aidan Deli qal li wieħed irid jara x'inhi l-politika li qed iħaddan il-pajjiż tagħna llum fosthom dwar il-libertà tal-espressjoni. Għad hemm l-indipendenza tal-espressjoni libera. Jew b'modi moderni differenti illi forsi jgħamdu madniex liberi illi ngħiduha kif inħossuha, illi nesprimu ruħna mingħajr ma jkun hemm konsegwenzi. U dawn huma affarijiet illi rridu niddiskutu, partikolarment anke meta qegħdin fix-xahar tal-indipendenza, meta qegħdin fix-xahar ta' Settembru, ħalli niftakru dawn il-kisbiet ta' ħelsien ta' indipendenza, ta' demokrazija, ta' pajjiż li jieħu rrid nifideh fiex qed jissarfu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll kif din is-sena se jittellgħu 55 attività blan li juru xi tfisser soċjetà li jimpurta. Minn flok nikkonċentraw biss fuq l-attivitajiet tal-massa u l-attivitajiet ta' forsi ta' divertiment u ta' likel u ta' ċelebrazzjoni, attivitajiet u qed indawruhom man-numru 55 b'mod simboliku. Allura huma attivitajiet li juru li aħna nimpurtaw. Mela, 55 episodju jew event li aħna mmorru u jew inqasmu kotba jew naqraw il-kotba ma' tfal illi tfisser li importana minn dawk li għandhom diffikultajiet biex jaqraw. Fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed itella ċelebrazzjonijiet varji fosthom attivitajiet sinonimi ma' dawn il-festi bħal konkors kanzunetta Indipendenza u konkors kanzunetta Indipendenza Junior, kif ukoll attivitajiet oħrajn li huma differenti minn tas-soltu. Dawn jinkludu żewġ clean-ups waħda fuq l-art u l-oħra taħt il-baħar, kif ukoll riċevimenti, wirjiet varji u diskussjonijiet. Se jkun hemm ukoll tournaments tal-PlayStation, tal-chess, tas-sabateo u tal-water polo, kif ukoll attività ta' ċikliżmu. Il-qofol ta' dawn l-attivitajiet jintlaħaq il-ġimgħa 20 ta' Settembru lejlet jum l-Indipendenza bil-meeting quddiem id-dar ċentrali indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia. Iċ-ċelebrazzjonijiet jalqu l-għada s-sibt b'riċeviment għall-attivisti Maltin fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima u l-ġimgħa ta' wara għall-attivisti Awċin f'Lukanda f'Mar Salforn.